Il-Ministru tal-Intern Byron Camilleri bħalissa jinsab f'battibekki kontinwi kemm mal-unions tal-Pulizija kif ukoll mal-uffiċjali tal-Leża. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret is-Sibt filgħodu, Net News staqsal il-Ministru dwar in-nuqqas kbir fin-numru ta' uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija. Iżda Byron Camilleri minflok ma tagħna pjan konkret ta' x'se jiġri għalilna li t-talbiet tal-unions qegħdin jiġu indirizzati. Tajnihom id-dritt ta' union illi nitkellmu magħhom ta' sikwiet u mbagħad anke nindirizzaw dawk it-talbiet li jkunu għamlulna bl-aħjar mod possibbli. Dan wara li l-unions tal-Pulizija ilhom xhur sħaħ jitolbu lill-Gvern għal soluzzjoni fin-nuqqas kbir fin-numru ta' uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija. Min kliem il-Ministru jidher ċar li l-appell tagħhom waqa' fuq widnejn torox għaliex sa issa għadu ma sar assolutament xejn. Il-Police Officers Union iddeskrivi din il-problema bħala waħda iddisprata. Iżda l-Ministru Byron Camilleri xorta waħda baqa' ċas quddiem dan kollu u ma tagħna l-ebda soluzzjoni dwar kif se tiġi indirizzata din il-problema. Taf kemm hemm neqsin bħala pulizija? Fis-sigurtà ta' pajjiżna l-ammont ta' ħaddiema qatt huwa biżejjed u dejjem illi naraw li kemm jista' jkun inħeġġu numru ta' persuni li jissieħbu magħna, mhux biss fil-Korp tal-Pulizija iżda anke fl-entitajiet oħrajn. Wara l-konferenza tal-aħbarijiet irġajna ppruvajna nagħmlu l-istess mistoqsija lill-Ministru fejn tlabnieh ikun aktar ċar fi kliemu u jgħidilna b'kemm għandu jiżdied l-ammont ta' pulizija fil-Korp u meta se jiġri dan. Iżda l-Ministru baqa' jilgħab bid-diskors. Ħajjiżdied l-ammont u jekk ħajjiżdied meta u għandek idea kemm ħajjiżdied in-numru ta' pulizija. Kontinwament qed naraw illi fl-entitajiet li jieħdu is-sigurtà ta' pajjiżna naraw illi ntuhom aktar riżorsi possibbli. Intant meta staqsejni fuq is-sitwazzjoni preżenti li sabu ruħhom fiha l-ħaddiema tal-Leża li ilhom xhur sħaħ jappellaw għal kundizzjonijiet ta' xogħol u paga aħjar, Byron Camilleri qal li għadhom għaddejjin id-diskussjonijiet. Fir-rigward tal-Leża fl-aħħar jiem kien hemm laqat oħra pjanati għal jiem li ġejjin bl-istess mod illi rajna illi ħaddiema oħrajn taħt il-Ministeru tal-Intern jingħataw dak li jixraqilhom skont ir-responsabbiltajiet tagħhom, aħna għandna l-impenn ukoll illi l-istess nagħmlu mal-ħaddiema tal-Aġenzija Leża. Dan filwaqt li l-ħaddiema tal-Leża għadhom għaddejjin bi strajk, sitwazzjoni li toħloq problema li mistennija tkompli fil-jiem li ġejjin.